taf li l-anzjani li żjed li jħossuhom waħedhom fil-għaxijiet, fil-weekends u fil-vaganzi? Mhux waħdek tħossok waħdek, imma m'intix waħdek daqskemm taħseb. Aħna miegħek. Aging Matters. Kampanja imwassla lilkom minn riċerka ta' Caritas Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ejjew eżistij nitlu fil-preżenza ta' Alla. Alla li jħobb lil kull waħda u wieħed minna, Alla li jħarisna, Alla li jimxi magħna u jifhem il-ħtiġijiet kollha tagħna, ninsabu fejn ninsabu. Ejjew f'dil-qudiesa nitolbu b'mod partikolari għal paċi fid-dinja. Kif naf ħajsiru xi taħdidiet għal paċi, ejjew nitolbu biex ix-xewqa tal ħafna nies fid-dinja li jkun hawn il-paċi, speċjalment fejn hemm il-gwerra, din il-paċi sseħħ. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej inti r-raj it-tajjeb tagħna mulej ħnina. Mulej ħnina. Mulej Ġesu int sultan ħanin tagħna, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej inti triq il-verità u l-ħajja, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Alla taslim li inti l-istess slim. Dawk li jġibu l-inkwiet u l-gwerra ma jifmukx. Il-bnedmin ta' illa ma jridux jafu bik. Għamel li daw kollha li huma qalb waħda bejniethom iħarsu sal-aħħar dan il-ġid kbir. U li dawk li għandhom it-tilwin bejniethom jinsew in-nuqqasijiet ta' xulxin u jerġgħu jagħmlu l-paċi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Deuteronomju. F'dak iż-żmien mill-wita ta' Moab, Mosè tella fuq il-muntanja Nebu, fuq il-quċċata tal-Pisga li tiġi quddiem Ġeriko. U l-mulej u rieħ l-art kollha, Gilad sa Dan, Naftali kollu, l-art ta' Efraim u Manassi, l-art kollha ta' Ġuda sal-Baħar tal-Punent, in-Negeb fin-nofsinhar u l-firxa kollha mill-wita ta' Ġeriko, belt is-siġar tal-palm sa Soar. U l-mulej qallu: din hija l-art li jien ħlift li nagħtiha lill-Abram, lill-Iżak u lil-Ġakob, meta jien għedt lil nislek nagħtiha. Ħallejtek tara b'għajnejk, iżda fiha ma tidħolx. U hemmiet Mosè il-qaddej tal-mulej fl-art ta' Moab bħalma ried il-mulej. U difnuh fil-wied fart Moab fuq ir-rieħ ta' Bet Peor u sal-lum qabru ħadd ma jaf fejn hu. 120 sena kellu Mosè meta miet, kien għadu ma ċajparx daw l-għajnejh u anqas saħħtu marħitu. 30 jum damu u li Iżrael jibku l-Mosè fil-wita ta' Moab
Meta għaddew jiem il-biki għall-luttu ta' Mosè, der Ġoswe bin Nun mimli bl-ispirtu tal-erf, għax Mosè kien qiegħed idejh fuqu. Għalhekk u li Iżrael għadu għalih u għamlu bħalma l-mulej kien ikmanda lil Mosè. Imma qatt iżjed ma der f'Iżrael profeta bħal Mosè li l-mulej kien jafu wiċċ imbuċ. Ħadd bħalu għas-sinjali u l-eġubijiet kollha li taħ jagħmel il-mulej fl-art tal-Eġittu kontra l-Farawn u l-qaddejja tiegħu kollha u artu kollha. Ħadd bħal Mosè għall-emejjel kollha ta' qawwa u ta' biża' kbir li jagħmel quddiem Iżrael kollu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Ngħidu flimkien, imbierek Alla u li jżommna fost il-ħajjin. Imbierek Alla u li jżommna fost il-ħajjin. Fost il-ħajjin. Għajtu bil-ferħ lill-Alla, bnedmin tad-dinja kollha. Għannu is-sebħ ta' ismu. Xandru is-sebħ u t-tifħir tiegħu. Għajdu lill-Alla kemm int tal-biża' femilek. Flimkien, imbierek Alla u li jżommna fost il-ħajjin. Ejjo waraw l-emejjel ta' Alla, tal-biża' femilu fost il-bnedmin. Birku popli lill-Alla tagħna. Semmaw l-għana tat-tifħir tiegħu. Flimkien, imbierek Alla u li jżommna fost il-ħajjin. Ejjew, isimgħu u ngħidilkom, intom il-koll li tibżaw minn Alla. Ngħidilkom x'għamel miegħi. Lilu sejjaħ fommi, tifħiru kien fuq il-sieni. Flimkien, imbierek Alla u li jżommna fost il-ħajjin. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna il-ministeru ta' din il-biberija. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk ħuk jaqa' f'xi dnub, mur sibu waħdu u widbu. Jekk jisma' minnek, tkun irbaħt lura lil ħuk. Jekk ma jismax, erġa' mur u ħu miegħek wieħed jew tnejn oħra biex kull ma jingħad jissaħħaħ bil-kelma ta' żewġ xhieda jew tlieta. Jekk imbagħad anqas minnhom ma jkun irid jisma', murejt lill-Knisja. U jekk anqas mill-Knisja ma jkun irid jisma', żommu b'wieħed pagan u pubblikan. Tassew ngħidilkom li kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema u kull ma tħollu fuq l-art ikun maħlul fis-sema. Ngħidilkom ukoll jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, missieri li hu fis-smewwiet jagħtihilhom. Għax fejn tnejn jew tlieta ikunu miġbura f'ismi hemm inkun jien f'nofshom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. U f'daw l-aħħar ġimgħat fl-ewwel qari, prattikament kull jum konna qegħdin nisimgħu siltiet dwar l-esperjenza ta' Mosè, il-ħruġ tal-poplu ludi mill-art tal-Eġittu, u mbagħad il-vjaġġ twil ta' dan l-eżodu, il-vjaġġ twil lejn l-art imwiegħda lilhom. U fl-ewwel qari li smajna llum propju għandna il-poplu qiegħed litteralment fuq l-għadba biex jidħol fl-art imqazza. U naraw lil Mosè li tela fuq il-muntanja Nebo. Bħalissa jiena u nisma' din is-silta qed jiġini f'moħħi dak l-episodju meta 25 sena ilu meta il-Papa San Ġwanni Pawlu II kien żar l-art imqazza. Kien pellegrinaġġ tal-Ġublew il-kbir fis-sena 2000. F'Marzu kien mar f'dan il-post il-quċċata tal-muntanja Nebo
U tiġi f'moħħi dik ix-xena sabiħa tal-Papa ormai kien diġà anzjan u marit li qiegħed iħares minn dan il-post suġġestiv ħafna. Hawnhekk għandna tmiem tal-ħajja ta' Mosè. U jgħidulna li mbagħad miet difnuh imma ħadd ma jaf fejn huwa qabru. L-interess tagħhom kien li l-qabar tiegħu ma jsirx post ta' kult ta' pellegrinaġġi, il-qabar tiegħu ħadd ma jaf fejn hu. Imma kieku kellhom jiktbu iskrizzjoni fuq il-qabar ta' Mosè x'kienet tkun? Kienet tkun din dan huwa l-mexxej li ħareġ il-poplu ludi mill-jasar tal-Eġittu. U jiktbu wkoll dak li smajna llum fl-ewwel qari li dan Mosè kien jaf lill-Alla wiċċ imbuċċ. Kemm hija qawwija din l-espressjoni. Mela Mosè mhux biss dak li fisem il-mulej mexxa l-poplu u taħ il-ħelsien, imma kien dak li jitkellem mal-mulej wiċċ imbuċċ. Issa ħadd minnha huwa Mosè, imma aħna wkoll il-mulej nistgħu nkellmuh. Iktar minn darba waqt il-ġurnata. Il-mulej nistgħu nkellmuh wiċċ imbuċċ, ġifieri nkellmuh b'intimità. Inti lill-mulej tgħidu x'qed tħoss fil-qalb tiegħek. U l-laqgħa tagħna mal-mulej int min int. Hi x'inhi l-istorja ta' ħajtek. Hija laqgħa li titrasformak. Mosè kull meta kien jitkellem mal-mulej kienu jaraw wiċċu jiddi. Aħna niltaqgħu mal-mulej imma l-qalb tagħna tkun tiddi b'dik l-esperjenza. Il-mulej li jitrasformana, il-mulej li jagħtina il-qawwa inkomplu nfittxu lilu. U b'dan l-ispirtu ġewwa fina nistgħu ngħixu dak li qalilna llum Ġesu fl-Evanġelju meta jitkellem dwar il-korrezzjoni. Il-korrezzjoni nsejħula fraterna li inti tikkorreġi lil ħuk, tikkorreġi lil persuna oħra. Mhix faċli għax bniedem jista' jieħdok ħażin, jista' jissuppervja, jista' jirritalja. Imma inti irrifletti ftit l qed itlob għall-persuna li tixtieq tikkorreġi. Imma wkoll ipprova ersaq lejn il-persuna b'ħafna umiltà, b'ħafna prudenza. U inti issibtik il-kelma tajba li tuża biex persuna li tkun fl-iżball tgħinha teħles minn dak l-iżball, ma tibqax f'dak l-iżball. U din hija responsabilità kbira li l-kol kemm aħna għandna. Il-korrezzjoni fraterna li bniedem li jinsab fi żball, li jinsab forsi fi dnub ukoll mingħajr ma nxandruh, mingħajr ma nagħmlu ħafna daqta trombi, ma bniedem tfittxu waħdu, tfittixha waħedha u nerġa' ngħid b'ħafna umiltà, b'ħafna komprensjoni, b'ħafna għaqal dak li jkun tipprova iġġibu lura għas-sewwa. Din hi responsabilità kbira. Din hija s-sejħa li l-mulej qiegħed jagħmlilna propju llum. Alla fit-tjiba kbira tiegħu jistedinna nissieħbu miegħu biex inreġġgħu lura lil min jitbiegħed minnu. Nitolbuh ikun magħna bil-grazzja tiegħu billi wara kull talba ngħidu iqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Iqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Nitolbu għar-rajja tal-Knisja sabiex bil-kelma u bl-eżempju iwasslu lil dawk li huma fil-qrib u fil-bogħod il-leħen tal-mulej li jsejjaħ għall-indiema. Nitolbu. Iqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Għal min nidem mill-ħażen li jagħmel sabiex jiġi mill-uħlura fis-soċjetà bħala bniedem ġdid. Nitolbu. Iqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Għal miż-żewġin kollha sabiex il-korrezzjoni reċiproka tgħinhom jikbru fil-għaqda u fil-fedeltà tagħhom lejn xulxin. Nitolbu. Iqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Għalina biex bħalma ġejna maħfura mill-imħabba tal-missier naħfru b'ġenerożità lil ħutna
nitolbu. Iqaf magħna Mulej bil-grazzja tiegħek. Nitolbu ħafna u b'insistenza u perseveranza għal paċi fid-dinja. Mulej miss il-qlub u l-imħuħ tal-mexxejja. Għamel juma jarfu u jindunaw li triq il-qoddim mhijiex dik tal-vjolenza, tal-qerda, tal-mewt u tal-gwerra, imma t-triq tal-ftehim, tal-paċi u tal-ġustizzja tas-sew. Nitolbu. Iqaf magħna Mulej bil-grazzja tiegħek. O Alla li tisma' t-talb ta' kull min isejjaħlek, il-talb li qegħdin nagħmlulek fiduċjużi fl-imħabba u l-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej taħ dawn iġbijat sagramentali li huma sinjal tas-slim u tal-għaqda se nġeddu s-sagrifiċċju tas-salvazzjoni li joffrilek ibnek is-Sultan tal-Paċi. Għamel li huwa iwettaq l-uliedek kollha fil-għaqda tal-qlub u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna għal fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżuħħar lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. O Alla Missier li tista' kollox, bibnek Ġesu Kristu Sidna inroddulek ħajr u nfaħruk għal ħidma tiegħek fid-dinja. Għalkemm il-bnedmin jinsabu mifruda minn xulxin minħabba l-ġlied u t-tilwin bejniethom, aħna nafu għax ġarrabnieh li inti tbiddel il-fema tal-bnedmin biex jerġgħu jinħabbu bejniethom. L-Ispirtu Qaddis tiegħek iqanqal il-qlub biex dawk li kienu wedewwa ta' xulxin jerġgħu jinħabbu bejniethom. Dawk li kienu wieħed kontra l-ieħor jieħdu bidejn xulxin u l-popli kollha jfittxu li jkunu ħbieb. Bil-qawwa tiegħek dawk li jħobbu l-paċi iwaqfu l-ġlied, jirbħu l-mibeda bil-maħfra u jpattu id-deni bil-ġid. Għalhekk jeħtieġ li aħna inroddulek ħajr u nfaħruk mal-kori kollha tal-anġli li qatt ma jedew ixandru l-kobor tiegħek u jgħidu Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-Mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Missier ħanin, int li taħkem fuq kull seta, aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġie fostna f'ismek. U l-kelma li biha l-bnedmin isalvaw, lit li jintati lil-midinbin, it-triq li minna jaslinna slim tiegħek. O Alla, Missier tagħna l-koll, meta aħna tbedna minnek inti reġġajtna għandek b'Ġesu Kristu ibnek li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu l-xulxin. Għalhekk aħna niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li ħejja Kristu għalina, nitolbuk
biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti. Aħna qegħdin nagħmlu dak li ordnanna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu, ħaf idejh il-ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol f'dak il-lejl ħal-kalċi, u waqt li xandar il-ħnina tiegħek taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dam tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Salvana into, salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Mulej Alla tagħna, ibnek ħallilna dan ir-ran ta' mħabtek. Għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Nofrulek dak li inti stess tajtna, is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Qaddis nitolbuk il-qana l-koll ma' ibnek u b'din it-qarbina li se nagħmlu għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna. U jżommna f'xirka waħda mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton, mal-isfijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Għamel il-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' slim. Kif ġbartna hawn madwar il-mejda ta' ibnek, frabta ta' mħabba mal-Verġni Mqadsa Marija Om Alla, ma' żewġa San Giuseppe u mal-qaddisin kollha, hekk jiġbor il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull ilsien, biex jissieħbu fl-imkien faqda sħiħa bejniethom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tiddi l-milja ta' slim bi Kristu Sidna. Amen. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu t-talba żgħiża li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u lit l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna stqarblu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem Qaddis tiegħek eħlisti meħtijieti kollha minn kull ħażen.
Żommi dejjem fid-diri il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Dan hu Ġesu, il-prinċep tal-paċi li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Grazzi Sinjur Alla. U aħfir li Sinjur Alla. Nitolbu. Imlina mulej bl-Ispiritu tal-imħabba biex bis-saħħa ta' tqarbina li għamilna bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdini infixxu tassew li fost kulħadd fid-dinja isaltan dak is-slim li ħallinna hu ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej u nroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Qabel nagħlqu din ix-xandira nixtiequ nistednukom tingħaqdu magħna nhar il-ġimgħa 15 ta' Awwissu fil-Knisja Arċipretali ta' Santa Marija fil-Gudja għall-quddiesa fil-festa ta' Sittna Marija imtella s-sema. Nixtiequ ninfurmawkom ukoll li din il-quddiesa se tixxandar fid-9 ta' filgħodu minflok fid-9:09 dejjem fuq TVM. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Il-medja soċjali hija mezz li biha kulħadd jista' jikkomunika u jżomm kuntatt. Imma kont taf li xi anzjani li jgħixu waħedhom iħossu li din qed toħdilhom il-ftit ħin li jkollhom mal-familja. Meta tkun qed qatta ħin ta' kwalità ma' ħaddieħor, evita li tuża l-mowbajl bla bżonn. Mhux waħdek tħossok waħdek, imma m'intix waħdek daqskemm taħseb. Aħna miegħek. Aging Matters. Kampanja imwassla lilkom minn riċerka ta' Caritas Malta.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla ta' nisma' t-talb tagħna ħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrilna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrilna d-dubietna palma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna d-nubietna palma nafru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna d-nubietna palma nafru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek
tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sitna Marja ġiet inkurunata Sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, afrilna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna tturufnatu li teva. Lilek nitniedu, aħna nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-femmiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, afrilna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-irwieħ kollha tal-purgatorju għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattal b'tana, Kristu il-qattal tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok nina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mega taqdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kowba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mlisna minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja, ħenna lina, tlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu lill-Alla għalina.
nitolbu o Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repjetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.